Fara għajnuna tal-insara, Sultana tal-Anġli, Sultana tal-Patriarki, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Apostli, Sultana tal-Martri, Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana mnisla minar l-ewwel teba', Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rosarju Mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, itlob għalina qaddisa Alla, nitolbu Alla int li rid li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqadsa Marija, għatina nitolbuk li jenna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristus Siedna. Amen. Li tafa majiet il-Madonna kemm damet mitfuna fil-qabar qabel telet is-sema. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmija kemm perkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmija kemm perkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmija kemm perkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marijom tagħna ftakar l-aħna tiegħek ħarisna u ddefendina bħala ħaġa kollha tiegħek. Salve Reġina. Nilqakom għal din l-Ewkaristija fil-jum illi fih ma flimkien mal-Knisja din niċċelebraw il-Għid tal-Imwiet. Jiġifieri t-tifkira tal-fidili mejtin kollha ta' dawk ħutna li raqdu fi Kristu. Partikolarment nilqa' l-lejla l-familjari, il-familji mill-parroċċja tagħna li matul din l-aħħar sena ġarbu t-telfa ta' xi ħadd
għażiż għalihom. Partikolarment il-lejla din nofru dil-Ewkaristija b'suffraġġju għalihom. U allura sejrin nitolbu għal dawn ħutna Dennis Daly, Emanuel Mizzi, Joseph Grek, Kevin Grek, Paulina Vella, Maria Assunta Said, Luigi Atabone, Edwin Borg, George Vella Muscat, Anthony Bezzina, Chico Cardona, Maria Stella De Brincat, Maria Assunta Portelli, Giorgia Vella, Maria Busuttil, Anthony Cordina, Michael Mejla, Frankie Bajjada, Maria Antonia Tart, Monsignor Giuseppe Gauci, Maria Busuttil, George Kauki, Giorgia Said, Maria Camilleri, Monsignor George Tabone, Nicolina Zammit u Maria Mifsud. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistruħu fislijem fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla l-isqof anke jagħmel it-talba u jsir id-berik tal-fdalijiet li qegħdin jistrieħu f'dan il-katedral, partikolarment dawk tal-isfijiet. U f'dan il-mument ukoll anke nkunu qegħdin imbierku l-fdalijiet ta' dawk li huma mitfuna fil-Kanirja kif ukoll fil-Kappella ta' Santa Barbara. Infakkar li għadja l-ewwel ġimgħa tax-xahar u għaldaqstant filgħodu jkollna konfessur disponibbli għal qrar fil-ħin taż-żewġ qudiesijiet. Jibda mis-6:15 sal-ħin ta' 8. Imbagħad fil-għaxija fil-5:30 jerġa' jibda servizz ta' qrar u tibda wkoll fil-5:30 is-sija tal-ħnina divina sal-ħin tal-quddiesa tas-6:30. Inħeġġiġkom ħafna biex napprofittaw minn din l-opportunità tal-qrar sabiex matul din is-sena pastorali niskopru dejjem aktar dan is-sagrament. Nhar is-Sibt filgħodu fit-8 kif nagħmlu dejjem kull ewwel Sibt ta' Novembru issejr il-quddiesa mill-isqof is-saċerdoti tad-djoċesi b'suffraġġju tas-saċerdoti li jkunu mietu matul din l-aħħar sena. Din l-aħħar sena kellna żewġ saċerdoti mill-parroċċja tagħna li daħlu fil-ħajja ta' dejjem, Dun Giuseppe Gauci u Dun George Tabone, u allura xieraq li jkun hawn rappreżentanza tal-parroċċa għal din l-Ewkaristija nhar is-Sibt fit-8 ta' filgħodu. L-quddies tas-7:30 issir bħas-soltu. Dawk li jixtiequ joffru intenzjonijiet suffraġġ tal-mejtin mitlubin jinformaw l-uffiċċju parrokkjali. Anke dawk li jixtiequ li jkollhom l-intenzjoni tal-mejtin tagħhom u jibbukkjaw xi bulettin matul is-sena l-ġdida mitlubin jirrikorru l-uffiċċju parrokkjali. Nieħu din l-okkażjoni sabiex niġbed l-attenzjoni għal quddies tal-ħadd. Normalment ikun hemm il-familji li joffru l-intenzjoni għal mejtin tagħhom u xieraq li dik il-familja illi tkun offriet l-intenzjoni għal dik l-Ewkaristija tinżel u ttella l-offerti waqt dik l-Ewkaristija. Altrimenti nitilfu t-tifsira ta' dawn il-ġesti tal-liturġija li huma tant importanti. Il-familja li offriet dik l-Ewkaristija b'suffraġġju għal mejtin tagħha hija mitluba biex tkun li tinżel u ttella l-offerti. Jekk nevitaw illi ma jkun hemm ħadd min itella l-offerti, jew ikun hemm ħafna min itella l-offerti, jew inkella jkunu l-istess illi jtellgħu l-offerti. Dan jgħod tal-quddies kollu mis-Sibt fil-għaxija u l-quddies kollu tal-Ħadd. Fl-aħħar nett nhar il-Ħadd peress li huwa l-ewwel Ħadd tax-xahar issejr il-ġabra speċjali u inkomplu niddestinawha għal manutenzjoni u l-konservazzjoni u r-restawr li qed isir fuq il-bejt tal-katedral. Ngħid grazzi lil dawk il-parruċċjali li ħassew illi għandu jagħthom semhom f'din ix-xogħol illi qed isir sabiex kemm jista' jkun inħarsu din il-Knisja tagħna bl-aktar mod xieraq u dinjetuż.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti eżies inġbarna flimkien il-lejla iva biex niftakru f'dawk li għaddew qabilna fl-eżistana, f'dawk li nħobbu li m'għadhomx magħna, imma wkoll biex niftakru li l-mewt hija l-bieb tal-ħajja ta' dejjem. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija, Ġesu irxuxtat ħaj f'nofsna, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħniena minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu fit-tiba tiegħek Mulej għattu widen għat-talb li qed nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Il-bniedem tajjeb ukoll jekk imut qabel iż-żmien isib il-mistrieħ. Iż-żmien ta' ħajja mimlija foħrija ma jitqies mit-tul tal-jiem, anqas in-numri ta' snin ma hu l-qies veru tal-ħajja. Fil-bniedem hu l-għaqal li jagħmel il-vera xjuħija u hi l-ħajja qaddisa li raġel tagħmlu missjur biż-żmien. U fittex li jħobb l-Alla u għalhekk Alla ħabbu. U billi kien jgħix fost il-mitinbin, Alla ħadu miegħu. Ġie meħud biex il-ħażen ma jibdillux fehmtu u biex il-qerq ma jħassarlux ruħu, għax il-ġibda tal-ħwejjeġ ħżiena iddalla mill-ħwejjeġ tajba u l-irwiefen tal-passjonijiet iħassru qalb tajba. Fi żmien qasir sab il-perfezzjoni u temm ħajja twila, għax ruħu oġbot lill-Mulej, għalhekk u ġabru malajr mill-ħażen ta' madwaru. B'dana kollu in-nies qegħdin jaraw u ma jifhmux u ma jistgħux idaħħlu f'rashom li hemm il-barka u l-ħniena lesti għall-magħżulin tal-Mulej u l-ħarsien tiegħu ma jonqos lill-erwieħ qaddisa. Il-kelma tal-Mulej.
Is-salm responsorjali ngħidu flimkien. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli immorru f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm flimkien. Immorru ferħana. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej flimkien. Immorru ferħana. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David flimkien. Mmorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu sliem għal Ġerusalemm, ħajkollhom isliem dawk kollha li jħobbuk, ħajkun hemm isliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek flimkien. Mmorru ferħana. Minħabba ħuti u ħbiebi ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li jkollok il-ġid flimkien. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani, ħuti, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej, jekk immutu għall-mulej. Mela sew jekk ngħixu, sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet u rxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Aħna l-kol għad nidru quddiem it-tribunal ta' Alla għax hemm miktub. Daqskemm jien ħaj jgħid il-mulej quddiemi għad jinżel arkubteħ kull bniedem u kull ilsien għad ifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna għad jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla, il-kelma tal-mulej. Ir-rieda ta' missieri din li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u li jiena nqajmu fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal marra jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wertakom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teru u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: mulej, meta rajnik bil-ġuħ tmajniek, jew bil-għaċċu sqejniek, meta rajnik barrani u lqajniek, jew eri u libbisniek, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk.
U s-sultani weġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xellug: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma libbistunix, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll li weġbuh: mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani, jew eri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem, u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Naħseb li l-lejla kollha kemm aħna qegħdin hawn, imma maħniex weħidna, naħseb li kull wieħed u kull waħda minna għandu f'moħħu u f'qalbu lil xi ħadd. Min għandu lil missieru, min għandu lil ommu, min għandu xi ħadd minn ħutu, forsi xi ħadd minn uliedu, xi ħadd mill-ħbieb tiegħu, xi ħadd minn nanniet tiegħu. Kollha kemm aħna għandna lil xi ħadd f'moħħna u f'qalbna. Għax dan il-jum u b'mod partikolari fl-Ewkaristija aħna b'xi mod nidħlu f'kuntatt ma' dawk li għaddew qabilna, dawk li jħobbuna u dawk li nħobbu. Imma l-ġurnata tal-lum mhux biss taqqadna ma' dawk li mietu, ma' l-eżistana li mietu, ma' wkoll tfakkar lil kull wieħed u kull waħda minna illi l-mewt tagħmel parti mill-esperjenza tal-eżistenza tagħna. Hekk jew le. Issa meta niftakru li rridu mmutu, aħna ngħixuha b'ħafna konflitt. Għax nafu li rridu mmutu, imma ma rridux immutu. Ġo fina hemm istient qawwi ta' ħajja. Tant li kemm il-mewt ta' dawk li nħobbu kif ukoll il-mewt tagħna iddejjaqna. Ma nixtiequhiex, ma rriduhiex. Sakemm ma nkunux diġà mejtejn hawnhekk fuq l-art. Għax jekk il-ħajja tagħna fuq l-art inkunu qegħdin ngħixuha diġà ta' mejtejn, abbandunati, mitluqin għalina weħidna, mobbija ħafna bil-pis tal-ħajja, allura kważi kważi il-mewt li bdew nixtiequha. X'inhi l-aħbar it-tajba ta' Ġesu fuq dan il-konflitt li ngħixu aħna? Nafu li rridu mmutu, imma ma rridux immutu. X'inhi l-aħbar it-tajba li tina Ġesu fil-Vanġelu tal-lum? Nafu li rridu mmutu, imma ma rridux immutu. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum. Interessanti għax Ġesu jagħtina mod ta' kif aħna nistgħu ngħixu l-ħajja b'tali mod li l-mewt ma tbeżżanix. Ngħixu l-ħajja bl-aqwa mod, bl-iktar mod possibbli li nistgħu ngħixuha. U meta ngħixuha hekk, il-mewt ma tbeżżanix. Li minnu dan il-mod? Issemewha, jiena nħossha fundamentali għall-ħajja tagħna. Mhux għall-ħajja tagħna tal-fidi biss, imma anke għall-bilanċ għall-ekwilibrju psikoloġiku tagħna biex ikollna paċi ta' veru fil-qalb. Ħanuża l-kliem ta' San Pawl, għax San Pawl fit-tieni qari tal-lum
jgħid b'mod sabiħ u sempliċi dan il-messaġġ importanti fuq il-problema li għandna li nafu li rridu mmutu imma ma rridux immutu. Isemmewa xejn San Pawl. Aħna ngħixu mhux għalina nfusna, imma ngħixu għal Ġesu jew ngħixu għall-oħrajn. Għall-oħrajn. U aħna mmutu mhux għalina nfusna, imma mmutu għal Ġesu. Jew fi kliem ieħor immutu għall-oħrajn. X'irid jgħid biha San Pawl dejn? Ħa nippruvaw nifhmu ftit. Għax jiena nħoss illi dejn tagħmel differenza kbira fil-mod kif ngħixu kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Fi kliem sempliċi ħafna. Jien illum x'tiktar għalija nnifsi jew biex naqdi, biex inħobb, biex inkun disponibbli, biex inservi, biex nagħti lill-oħrajn. Dan hu il-messaġġ importanti u qawwi li jagħtina Ġesu fuq dan il-konflitt illi aħna ngħixu. U se nkomplu nifhmu x'irid jgħidilna. Dan il-messaġġ ta' Ġesu li inti tgħix għall-oħrajn u mhux għalik innifsek imur bil-maqlub għal kollox ta' xiex. Tal-mentalità li qed ngħixu fija, tal-mod ta' kif naħsbuha, tal-mod ta' kif fis-soltu jirraġunaw in-nies, imma fuq kollox hu l-maqlub ta' dnub. Il-maqlub ta' dnub, id-dnub x'inhu? Id-dnub huwa meta jien nfittex lili nnifsi li noqgħod sew jien saħansitra minn fuq dar ħaddieħor. Dak hu id-dnub allura. Nisraq, nikdeb, ma nirrispettax. Dak hu id-dnub. Meta jien ninqeda b'ħaddieħor biex noqgħod sew minn flok illi insir ħobs maqsum biex ikun jista' jiekol minni ħaddieħor. U dan hu l-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum, il-ġudizzju li mhux se jsir fl-aħħar tad-dinja le, illi tagħmlu f'kull ġurnata li tgħaddi il-lejla. Jekk inti tmajt lil minu bil-ġoħ, sqejt il-minu bil-għaġġ, ilqajt il-barrani, libbist il-minu għarwien, żort lil-marit, żort il-minu fil-ħabs. Fi kliem ieħor, jekk inti pruvajt tgħix fiċ-ċokon tiegħek, fid-dar tiegħek, l-imħabba, fi kliem ieħor, u nixtieqkom tifhmuni, jekk jien nipprova diġà mmut il-lowm għalija nnifsi għax irid immutu għalina nfusna biex ngħixu għall-oħrajn, nibda mmut bil-mod il-mod għalija nnifsi. Allura mingħajr ma trid int u mingħajr ma taf int fl-aħħar tal-ġurnata l-lejla tgħid wert tgħix, sabiħa tgħix, ent lin-nies illum, ent lil dak, ħabbejt lil dik, idejt lil ieħor, wert tgħix, sabiħa l-ħajja. Il-ġudizzju jibda jsir waħdu. Waħdu jibda jsir. Imma interessanti għaliex, għax biex naslu sewwa u ħajjejn ħafna sal-mewt, biex ngħixu ħajjejn sal-mewt u ma ngħixux diġà mejtejn sal-mewt, għax ħafna drabi sfortunatament il-bniedem li jaħseb biss fih innifsu li ma jkun qatt sodisfatt, għax dak hu li jaħseb fih innifsu li huwa dejjem imdejjaq, dejjem ifittex xi ħaġa għalih, jinqeda b'ħaddieħor biex joqgħod sewwew, juża lil ħaddieħor għall kapriċċi tiegħu. Dak il-bniedem miskejn huwa mejjed, huwa diġà mejjed illum. Biex naslu ħajjejn ta' veru sal-mewt, irridu mmutu bil-mod kuljum. Imma l-kemm qed nużaw il-kelma mewt immutu kuljum, din hija l-ħajja ta' veru. Jekk tiftakru fil-Vanġelu tal-lum, kemm il-darba San Mattew jirrepetihom il-listi ta' dawk l-opri tal-ħnina, dik il-lista tal-opri tal-ħnina. Mena, itma' lil minu bil-ġuħ, isqi lil minu bil-għaġġ, ilqa' lil barrani, libbes il minu għarwien, żur il-morda, żur il-ħabsin. Kemm il-darba jirrepetija tiftakru? Kemm il-darba?
4 darbiet. Għalfejn jirrepeti 4 darbiet? Għax taħsbu li jirrepeti 4 darbiet? 50 versi, 4 darbiet. L-ewwel jistaqsi Ġesu u xek, is-sultan jistaqsi Ġesu lil dawk li kellu fuq in-naħa tal-lemin. Idħlu intom imberkin minn missieri, għaliex kont bil-ġuħ u tmajtuni kont. Imbagħad dawk jerġgħu jistaqsu jgħidulu meta rajnik bil-ġuħ, bil-għaġġ. Imbagħad idur fuq il-dawk tax-xelluk jerġgħu jgħidulhom l-istess. Intom tbedu minni misħutejn għaliex jien kont bil-ġuħ, bil-għaġġ u maqdejt. U l-oħrajn jgħidulu u meta rajnik 4 darbiet. Għalfejn 4 darbiet? Kien hemm bżonn 4 darbiet. Għax San Mattew irid iddaħħalilna frasna. Irid ideffisilna frasna, joqgħod attent San Mattew jikteb biex aħna meta naqraw indaħluha frasna li dan hu s-sigriet tal-ħajja. Dan hu s-sigriet li jgħinna ngħixu il-ħajja fil-milja tagħha. Dan hu dak li l-bniedem hu maħluq għalih. Issa Ġesu jifridhom in-naċ mill-gidien. Aħna feqqedin man-naċ jew mal-gidien. Tippruvawx tfittxu post man-naċ jew mal-gidien, għax jiena naħseb li ma nsibuhx la man-naċ u laqqas mal-gidien. Fejn insibuh? X'imkien fin-nofs. Hekk jew le? X'imkien fin-nofs. Imma Ġesu b'dan il-Vanġelu qiegħed jistedinna lil kull wieħed u kull waħda minna biex jekk jista' jkun teleb fina, tkun iktar qawwija fina il-ġenerożità, l-imħabba, il-qadi. Teleb fina dak li kienu Ġesu innifsu. Sabiħ il-Vanġelu għax jibda meta jiġi fuq it-tron tiegħu. Li minu dan it-tron ta' Ġesu? Mhux bħal dak tal-jem hemmhekk. M'għandux x'jaqsam. Tafu li minu tron ta' Ġesu? Il-kurċifiss, dak hu t-tron ta' Ġesu. It-tron ta' Ġesu sultan u l-kurċifiss u f'San Mattew hija ċara, il-passjoni kollha ta' San Mattew, kollha kemm hi, twassalna biex nifhmu narfu li Ġesu hu sultan fejn? Fuq is-salib. Fil-fatt, Ġesu Nazzarenu, sultan tal-Lut. Għaliex Ġesu sultan fuq is-salib? Għax dak il-ħin, dakinhar bin il-bniedem jiġi fuq it-tron tiegħu għalna l-Vanġelu. Bin il-bniedem per eċċellenza Ġesu jgħidilna kejf u bliema mod ikun bniedem fil-milja tiegħu. Bniedem tassew realizzat, bniedem fulfilled meta? Bniedem li jsir sultan realizzat, bniedem realizzat fuq is-salib. Meta jħobb, meta jagħti lilu nnifsu. U meta jintħares lejn is-salib, jekk għandkom kurċifiss id-dar ħares lejn. Mhux biss biex toqgħod tikkontempla d-dem li ħireġ minn hawn minn hemm u x-xewk li għandu f'moħħu f'rasu ħirġa minn għajnu, mhux dik. Imma biex tikkontempla l-imħabba kbira, enormi li Alla għandu u li Alla juri f'Ġesu għall-bnedmin. U dik l-imħabba meta tħares lejja tiġġudikak. Tibda tikxef xem fil-qalb tiegħek, kemm tħobb u kemm ma tħobbx. U meta nħarsu lejn Ġesu sultan, aħna nindunaw li jekk irridu nkunu bnedmin ta' veru, jekk irridu nixbħuh tas-sew, allura rridu nikbru bħalu fl-imħabba. Ejjew nitolbu lil mulej illum bl-interċessjoni tal-eżistana, bl-interċessjoni ta' missierek, ta' ommok, tan-nies twajba li għaddew qabilna. Għax dawk illum jafu li l-iktar ħaġa importanti x'inhi fil-ħajja x'inhi? L-imħabba li tħobb. Dik iktar ħaġa importanti. Niftakar kien qiegħed imut missieri, nsemmi ta' missieri x'ma nsemmix ta' nies oħra. U dak il-ħin waqt li qed imut, il-ħaġa li qal l-aħħar waħda kienet aħfirli jekk kien inqaskom, inħobbkom. Dik l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja u li tibqa' wara l-mewt, l-imħabba.
U dak il-ħin nifmuha, dak il-ħin nifmu li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja kollha kemm hi, fl-istorja kollha tal-ħajja, kemm aħna għexna dawn l-opri tal-ħnina. Kelma żgħira tal-aħħar fuq il-purgatorju. X'inhu l-purgatorju? Ħafna teorija, ħafna idea. Il-purgatorju tafu x'inhu? Il-purgatorju hi d-distanza li hemm bejn il-ġenerożità perfetta, l-imħabba perfetta, l-otja perfetta li inkapaċi nagħti li l-nifsi kollni kemm jien biex naqdi lill-oħrajn, biex inħobb l-oħrajn. Għaliex għax Ġesu huwa l-oħrajn. L-oħrajn huma Ġesu. Dak li għamiltu ma' l-iżgħar fostħuti għamiltuh miegħi. Dik id-distanza bejn il-perfezzjoni tal-imħabba li nilħqu meta nidħlu fil-glorja tas-sema u s-sitwazzjoni tiegħi imperfetta. Is-sitwazzjoni tiegħi dgħajfa illi jien ma nħobbx b'dan il-mod. U dak l-istat ta' purifikazzjoni bejn il-mument tal-mewt illi jsibni kif isibni, jien imperfett, minix ġenerus, egoista, naħseb fija nnifsi. Il-mument tal-purifikazzjoni li wassalni biex inkun nista' niftaħ qalbi beraħ u nilqa l-imħabba sħiħa ta' Alla għax nitgħallem inkun ġenerus. Il-mulej jatina lil kull wieħed u kull waħda minna li nifhmu s-sigriet tal-ħajja biex għalkemm ngħixu kontinwament fil-mewt kif jgħid San Pawl, immuta li għan-nifsi imma nkunu qegħdin ngħixu kontinwament fil-ħajja fl-aqwa tagħha. Ħajja li tibqa' saħansitra wara l-mewt tal-ġisem. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verxni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies, nerfgħu it-talb tagħna lil Alla l-missier li qajjem mill-imwiet il-libnu Ġesu Kristu u nitolbuh jagħti s-salvazzjoni u s-sliem lilna u lil ħutna l-mejtin kollha. Aħna u intennu mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għall-isfijiet is-saċerdoti u d-djakni mejtin li xandru l-kelma u qasmu l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom nitolbu. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għal dawk li mietu ħtija tal-vjolenza, mibeda, disgrazzija u gwerer nitolbu. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għal rabatna, ħbibna u benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex int li waħdek taf il-fidi tagħhom tagħtihom il-lena u l-mistrieħ nitolbu. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għalina li nġbarna għal din l-Ewkaristija biex nġeddu l-fidi tagħna fi Kristu li miet u qam mill-imwiet. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Missier qaddis nitolbuk għal ħutna kollha mejtin
Għatihom il-ferħ ta' dejjem fis-sema u qawwi fina l-fidi f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej, ilqa' l-offerti li qed nagħmlulek għal qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qed ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħnina tiegħu u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Hekk li aħna li mniktejn għax nafu li għandna mmutu. Nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej, il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq dil-art, titħejja għalina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt caeli et terra, gloria
Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħodna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment il-parruċċani li daħlu fil-ħajja ta' dejjem tul din l-aħħar sena: Dennis Daly, Emanuel Mizzi, Joseph Grek, Kevin Grek, Paulina Vella, Maria Assunta Said, Gigia Tabone, Edwin Borg, George Vella Muscat, Anthony Bezzina, Cicco Cardona, Maria Stella De Brincat, Maria Assunta Portelli, Giorgia Vella, Maria Busuttil, Anthony Cordina, Michael Mejla, Frankie Bajjada, Maria Antonia Attart, Monsignor Giuseppe Gauci, Maria Busuttil, George Cauchi, Giorgia Said, Maria Camilleri, Monsignor George Tabone, Nicolina Zammit, Maria Mifsud. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb, niftakru li Alla Missier u ma jitlaqniex weħedna lanqas fil-mument tal-mewt, anzi,
dakinhar ikun qiegħed jistennina biex jilqana b'idejh miftuħa għal ħajja ta' dejjem. Induru lejh u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfri lilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjejn aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għattimu lej id-dawl wisliem li l-qaddejja tiegħek ħutna l-mejtin li għalihom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għid bi Kristu Sidna. Ħuti eżies, qabel ma nitilqu minn hawn, ejjew nagħtu l-aħħar tislima lil ħutna fil-post tal-aħħar mistrieħ bħala sinjal ta' mħabbitna li jtaffi n-niket u jwettaq it-tama. Qatt jasal jum meta fil-għaqda ħinja ta' ħbiberija għal dejjem aħna u dawn ħutna nerġgħu nħaddnu l-xulxejn fis-sema fejn l-imħabba ta' Kristu li kollox tirbaħ tkun elbet għal kollox lill-istess mewt. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bil-mewt ta' Kristu ibnek fuq is-salib, int qridt il-mewt tagħna. Bid-difna u l-qawmin tiegħu mill-imwiet, int qaddist l-oqbra tagħna u b'mod tal-għaġeb ġeddidt il-ħajja tagħna biex qatt iżjed ma nerġgħu immutu. Il-qatt talb li qed nagħmlulek għal dawk kollha li mietu u ndifnu fi Kristu u li issa qed jistennew u jittamaw lejna u l-qawmien mill-ġdid tal-ħajja. U Alla tal-ħajjin u tal-mejtin, fil-ħnina tiegħek katina li daw kollha li fuq l-art tarfuk u baqgħu fidili miegħek sal-aħħar, issa fis-sema ifaħruk u jkunu ħinja miegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.